il european Citizens Initiative, ECI fil-qasir, te permetti li ċittadini jihdu rruol attiv fil-proċess ta' tfassil tal-Liġijiet tal-Unjoni Ewropea. I ċittadini Ewropej dġa' għannon vuċi diretta fil-Parlament Ewropew, dritt li jessottomettu petizjonijiet u dritt ta' appell u l-Ombudsman Ewropew. Permetz tal-ECI, miljon ċittadin minn l-inqas seba stati membri jistaw jiffirmaw u jitolbu l-Komissjoni Ewropea fil-qafas tal-kompetenza taħħa biex tissottometti sottometti proposta għal xiriġi li ċittadini ħosshom għom li jemżon. Issa, miljum firma forsi t-instama impossibli, imma meta tiftakar li l-Unjoni jemamula minn 500 miljun ċittadin, jġa sekk impossibli. L-inizjattiva ECI hija opportunità kbira biex t-għarrepi ċittadini lej l ewropa Iżda, realtaj, L-ECI għanda ħafna nuqqasijiet. Dawn l-ħar snin u rewna ċar li din l-ECI ma jafxin. Is-sistema burokratika ħafna u ħafna flus biex taħtdem u spiċċat odda komplikata wis għax-ċittadin ta' mhux aċċettabbli. Infatti, ħafna inizjattivi ġew miċuda, jew minnek ħabtu mal-ħitan legali u burokratiċi tal-Kummissjoni. Bħalissa ninsabu f'crossroads fejn nistgħu jew ma xejn jew nistgħu naraw kif naħdmu biex nirrevedu dan il-dokument u namlu għodda vera għall-użu tat-ċittadin. Bħala Shadow Rapporteur għal grupp SD, nemmen li għanna bżon li nieħdu opportunità u naraw in nuqqasijiet jitkollha tal-ECI biex din inizjattiva taħdem mod aktar effettiv u tkun aktar citizen-friendly fil-waqt fil narfu li ċittadin dwar kem l-użu ta' din il lodda tista' t tfassil ta' politika fl-Unjoni Ewropea. L-European Citizen Initiative hija Odda qawwija li tipprovdi lil ċittadini Ewropej lilek b'opportunità li sawar direttament il-futur politiku tal-Ewropa. Il-futur tiegħek.